Fil-qasam ta' żejt ma stajt tasal qatt jekk ma xaħħamx. Mort kemm darba però dejjem diffiċli biex tasal għal xi ħaġa u daqqa l-ħaġa u daqqa l-oħra qatt ma tista' tasal laqqas biex tagħti quotation. Fix-xhieda tiegħu waqt il-laqgħa tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, George Farrugia rakkonta kif spiss kien imur il-Mediterranean Offshore Bunkering Corporation, korporazzjoni tal-gvern li kienet tissupplixxi żejt lil vapuri u li kienet titmexxa minn Frank Samut. Lil Samut George Farrugia kien talbu jgħidlu kemm huma l-prezzijiet biex il-kumpanija Total tibda tissupplixxi d-diesel lill-MOBC. Din kienet ir-reazzjoni ta' Frank Samut. Għalli imxi dawra barra, biex barra, morna fil-karozza, tlaqna mill-marsa għal-marsa, sewa, u waqt id-dawra għalli xemm għalija. Lix nista' ngħidlek li t-tieni intik nofsu. George Farrugia ifakkar fil-moment meta Frank Samut ħad deċiżjoni li tingħalaq il-kumpanija tal-gvern l-MOBC. Kien sigriet magħruf li Samut kien jaqbillu jwaqqaf lill-MOBC biex minflok jibda jmexxi kumpanija privata li tagħmel l-istess xogħol. Iżda ma tantx kien sigriet illi dina qiegħda tingħalaq minn l-activity tagħha tingħalaq bħala bunkering company biex issir storage company. U dana kienu jitkellmu illi the business is going to shift from a company to the other u l-attivitajiet ħajbqgħu l-istess. Fil-fatt hekk ġara. L-MOBC jingħalqet mill-gvern u minflokha għall-istess xogħol infetħet l-IBOL, kumpanija privata li beda jmexxiha l-istess Frank Samut. George Farrugia jgħid li qabel għalaq l-MOBC, Frank Samut kien ħal okkażjoni biex ikellem lill-klijenti u jiddiriġihom għall-kumpanija privata tiegħu. Ġieli insertajt l-uffiċċju tiegħu jiena fejn ikellem il-klijenti tal-MOBC jgħidilhom issa dalwaqt nixxiftjaw fuq l-IBOL. Mela l-MOBC kumpanija tal-gvern, l-IBOL kumpanija privata, u qudiemek kienet jgħidlu mela issa il-bunkering mhux se nibqgħu nofru bħala MOBC, ħalli xxiftjaw fuq l-IBOL, jitkellem fuq wejġu da ġifieri. Apparti Frank Samut, fl-IBOL kien hemm Tancred Tabone bħala sieħeb moħbi fl-istess żmien li kien chairman tal-Enemalta. L-IBOL, min kien hemm wara aktar parti Frank Samut? Dak iż-żmien kienet magħrufa li hija ta' Frank Samut. Kien hemm x'kont taf inti dak iż-żmien? xkont nafin dak iż-żmien li kien hemm anke Tancred Tabone. Imdaffes fiha li Imdaffes fiha ma jidirx obviously. Fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi George Farrugia spjega kif kellu jħallas lil l-ogħla uffiċjali tal-Enemalta biex jinfetaħ il-bieb għan-negozju. Qal li kien iħossu meddet u li jekk ma jħallas qatt ma kien jaħdem mal-Enemalta. It-tixħim kien ilaħħaq il-mijiet tal-eluf tal-euro u ħafna mill-flus daħlu f'kontijiet bankarji fl-Iżvizzera.